B'investiment ta' 5 miljun euro ġiet inawgurata binja oħra ta' housing soċjali li semmiet għal mibki ex-Ministru Laburista Dr. Joe Brincat li ħalla din id-dinja aktar kmieni din is-sena. Minn dan il-proġett fil-lokalità ta' Ħalluqa se jbenefikaw 46 familja li se jingħataw kwalità ta' ħajja aħjar u aktar din jituża b'appartamenti li jvarjaw fil-kopor minn kamra tas-sodda waħda sa tlieta. F'konferenza tal-aħbarijiet fuq il-post ingħad li l-binja hija mamra wkoll b'55 garaxx u spazji adattati għal karozzi ta' persuni b'diżabilità. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes spjega kif dan il-proġett huwa monument ħaj ta' tama u dinjità waqt li żied li ġie deċiż li l-binja tissemma l Joe Brincat li tul ħajtu kollha baqa' jħaddan ruħ soċjali u jaħdem favur il-batut. Fost oħrajn fiż-żona ta' il-Knejjes Ħalluqa għamilna dawn dal-kompless msemmi għal mibki Joe Brincat li kien persuna ex-Ministru wkoll tal-Housing li ħadem ukoll ħafna fil-ħaqsam soċjali u kien xira wkoll li dan il-proġett jissemma li għax finalment ukoll dan huwa l-frott ta' ħidma li qed jagħmel dan il-Gvern biex kompli jolli l-standard of living ta' diversi familji l qudiem qed isibu opportunità wkoll li jimxu l-qudiem. Preżenti għal din l-inaugurazzjoni kien hemm raba ta' Dr. Brincat innifsu li qalu li dan huwa ta' unura għalihom. Dwar dan tkellimna ma' ibnu Stefan Brincat li kien akkumpanjat minn ommu u mart Dr. Brincat. Huwa unur kbir ovvjament li semma il-post għal-papa li kwet ħares l-isfel minn lejna ovvjament kun ta' pjaċir kbir għalih u unur kbir, imma fl-aħħar mill-aħħar huwa l-importanza tal-benefiċċju għan-nies li ħajgawdi minn dal-post. 46 familja li ħadgawdi minn dal-komplezz huwa iktar importanti u għalina unur kbir u l-istess għal-mama wkoll.